Il-Gvern huwa determinat li jkompli jsaħħaħ l-ispirtu ta' innovazzjoni u tal-imprenditorija. Dan qalu l-Ministru tal-Ekonomija u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona meta nieda r-raba' edizzjoni tal-Premju Nazzjonali għall-appoġġ lill-intrapriża 2014. Il-Ministru Chris Cardona qal li l-interess din il-kompetizzjoni kompla jikber. Is-sena li għaddiet ħadu sehem kollox 19 il-partecipant li 11 minnhom kienu entitajiet u 8 kunsilli lokali. Huwa sostna li loti ta' flus li rebbieħa li titla' l-total ta' massimu ta' 50,000 euro mhijiex l-unika element f'din il-kompetizzjoni. Dan għaliex kompetizzjoni bħal din isservi wkoll biex kattar l-għarfien dwar l-intrapriża. Dan il-Gvern huwa determinat li jkompli jsaħħaħ l-ispirtu ta' innovazzjoni u tal-imprenditorija f'pajjiżna. Dan qed iwettqugħ kemm b'inizjattivi bħal dawn kif ukoll b'inizjattivi li jgħinu u jassistu kemm lil dawk li għandhom intrapriża u jridu jkabruha kif ukoll lil dawk li jixxiequ jibdew in-negozju, sostna l-Ministru Cardona. Il-Premju Nazzjonali għall-appoġġ lill-intrapriżi għandu wkoll dimensjoni Ewropea għaliex joffri lir-rebbieħa l-opportunità li jikkompetu fost l-aqwa proġetti fil-European Enterprise Promotion Award. Fost il-kategoriji tal-kompetizzjoni hemm il-promozzjoni tal-ispirtu intraprenditorjali, investi fil-ħiliet intraprenditorjali, titjib tal-ambjent kummerċjali, appoġġ għall-internazzjonalizzazzjoni tan-negozju, appoġġ tal-iżvilupp tas-swieq ħodor u effiċjenza tar-riżorsi li hi kategorija ġdida u intraprenditorija responsabbli u inklusiva. Bħal edizzjonijiet li għaddew il-kompetizzjoni lokali ser tkun miftuħa kemm għall-Kunsillu Lokali kif ukoll għall-awtoritajiet pubbliċi, organizzazzjonijiet nazzjonali, subija pubbliċi privati, programmi edukattivi u organizzazzjonijiet tan-negozju. Il-kompetizzjoni hija bbażata fuq żewġ sezzjonijiet u r-rebbieħa jingħataw parti mill-premju waqt is-serata meta jitħabru r-rebbieħa u l-parti l-oħra tingħataw wara skont il-progress tal-implementazzjoni tal-proġett ippjanat għas-snin 2014 u 2015. L-applikazzjonijiet se jibqgħu miftuħin sa 28 ta' Marzu.